L-Apostlu Pietru fit-tieni Ittra kapitlu 1 vers 16 ħanaqra silta li ħasservi ta' introduzzjoni għas-suġġett tal-lum illi huwa il-Bibja. Kif nafu illi hija l-kelma t'Alla? Kollha kemm intom temnu illi l-Bibja l-kelma t'Alla, imma kif kollu xi ħadd isaqsik, all right, imma għalfejn temmen illi dan il-ktieb u mhux xi ktieb ieħor huwa l-kelma t'Alla? X'evidenza għandek? Aħseb ftit bejnek u bejn ruħek, kieku xi twieġeb. L-Apostlu Pietru jgħid hekk, għax aħna ma segwejniex miti inventati. Miti, ġifieri mitoloġija, ħrejjef, Cinderella, tajjeb. Aħna ma segwejniex miti inventati bl-astuzja, bil-ħażen, bil-qerq, bil-makekkerija. Meta għarrafnilkom is-seta u l-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu, iżda konna testimoni okulari tal-majestà tiegħu, ġifieri testimoni xut li rajna bajnejna stess. Għax meta Ġesu irċieva unur u glorja mingħand il-Missier, qed jirreferi meta kien trasfigurat fuq il-muntanja, u tali leħen wasal mill-glorja manifika mingħand Alla ġifieri, dan hu ibni il-maħbub tiegħi li fih jien nitaxxa. U aħna nfusna smajna dal-leħen miġjub mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja qaddisa. X'qed jgħid Pietru? Li aħna dak li għadnielkom dwar Ġesu u l-glorja tiegħu u l-miġja tiegħu mhux xi ħaġa li vventajnija aħna. Hekk għamilna storja vventajnija, aħna stess konna hemmhekk rajnieh, smajnieh lill-Missier ikellmu mis-sema. Mbagħad ikompli jgħid. U għandna aktar ċerta il-kelma profetika, ġifieri l-iskrittura, miktuba mill-profeti, li tagħmlu tajjeb toqgħodu attenti għalija bħala mużbieħ jiddi f'post mudlam sakemm il-jum iżerna u l-kewba ta' filgħodu titla' f'qalbkom. Sakemm id-dawl jiddi f'qalbek u tibda tirrealizza dawn il-veritajiet. L-ewwel ħaġa tkom tkunu tafu dan illi l-ebda profezija tal-Iskrittura mi ta' interpretazzjoni privata, dan ma kienx il-profeta la qabad u qal ħanikteb xi ħaġa. Għax ebda profezija ma kienet miġjuba f'xi żmien bir-rieda tal-bniedem, jiġifieri bir-rieda ta' dak li kitibha għalejja npoġġi bil-qiegħda u nikteb il-kelma t'Alla. Iżda bnedmin imġorrijin jew immexxijin mill-Ispirtu Santu tkellmu mingħand Alla. L-Apostlu Pietru qed jgħidilna il-kitba tal-Iskrittura ma kienitx xi ħaġa vvintata mill-profeti, imma dawn kienu nies illi Alla użhom, mexxihom, inputthom. Il-figura li juża hija bħal meta għandek vapur tal-qluħ jew dajsa tal-qluħ jekk trid. U kif ir-riħ jaqbad mal-qluħ tagħha u jmexxiha, dawn in-nies kienu immexxijin minn Alla biex jiktbu il-kelma tiegħu. Dan hu mena li tajt l-Iskrittura fuq annifisha. Il-mistoqsija li qegħdin nikkonsidraw kif nafu li l-kelma din il-Bibja hija l-kelma t'Alla hija waħda importanti u tifhimha għalfejn hija importanti. Pawlu, il-pedament, jekk il-pedament mhux sod, tibni x'tibni fuqu ħajinżel. Jekk il-Bibja mhix il-kelma t'Alla u aħna jgħidu li intom nibbażaw kull ma ngħidu, kull ma nemmnu, kull ma nipprattikaw il-fidi tagħna nibbażaw fuq il-Bibja u fuq il-Bibja biss. Għalina hija biżżejjed li verità hija miktuba u malma fl-Iskrittura, aħna naċċettawha. Kemm jekk hija dottrina dwar Alla, dwar it-Trinità, dwar is-salvazzjoni, dwar il-miġja ta' Ġesu, dwar it-tieni miġja tiegħu, dwar il-ħajja eterna, dwar il-ġenna u l-infern, dawn il-veritajiet aħna nafuhom u nemmnuhom għax huma mibnija fuq l-Iskrittura. Issa, jekk l-Iskrittura mhix il-kelma t'Alla, allura dawn il-veritajiet kollha li aħna nemmnu l-fidi tagħna b'kollox nistgħu narmu għall-baħar. Għax m'għandix bażi soda fuq xiex tkun mibnija. Iva, hija tassew mistoqsija importanti. Illi kważi aħna noħduha for granted aktarx milli nirraġunawha din. Il-Bibja
Inti evanġeliku, il-Bibja l-kelma tal-Alla, mhix kwistjoni nħoqgħodu nargumenta fuqha, imma huwa sew għax l-Iskrittura stess ġanna naħsbu ir-raġunijiet kif għadu kemm qal Pietru illi dak li aħna dnielkom dwar Ġesu u trasfigurazzjoni u glorja tiegħu mhux vvintaħ xi bniedem, dawn huma affarijiet li aħna rajnihom aħna stess. U aħna qegħdin ngħidulkom dak li rajna qed nagħtu xieda isna fil-qorti itellana x'rajt, xi smajt. U dak li jkun jgħid iva jiena rajtek u smajtek. U Pietru jkompli jgħid fuq il-profeti li ġew qablu. U qalu wkoll dawk mhux minn jeddhom qalu li kitbu, jew qalu li qalu mbagħad kitbu li kitbu, imma kienu mmexxijin minn Alla. Jiġifieri dan il-ktieb jesiġi jgħid jikklejmja li huwa l-kelma tal-Alla. Imma ejja ngħiduha kif inhi. Kieku xi ħadd iġibek f'kantunier jgħidlek imma int għalfejn temmen li l-Bibja l-kelma tal-Alla. X'risposta tagħtih? Xi wħud minna jkollna ngħidu isma' jien hekk għallmuni minn meta kont żgħir, jien hekk trabbejt. U m'hemm xejn ħażin tagħli. Forsi l-ġeniżuri tagħna u l-katekisti li għallmuna u introduċewna lejn il-ktieb. Il-Bibja qulna dak huwa l-kelma tal-Alla, m'hemm xejn ħażin, imma Alla ħares nieqfu hemm u ngħidu sempliċiment jiena nemmen li l-Bibja l-kelma tal-Alla għax ommi hekk qalt li. Wara kollox ommi qalt ħafna affarijiet li mbagħad sirt naf li ma kinux veri, bħal Father Christmas pereżempju. Le rrid ikollna raġuni aktar soda. U din naqlibha bil-kontra llum, għax illum it-tfal tal-lum, żgħażagħ tal-lum, qegħdin jitrabbew f'sitwazzjoni fejn qegħdin jgħidulhom isma' Bibja. Dak huwa ktieb ta' mitoloġija, dak huwa ktieb ta' ħrejjef. U jgħallmulhom anke fis-sillabu tal-iskola illi l-istejjer tal-Ġenesi, ta' Abraham u dawn huma ħrejjef hekk inventati, stejjer bħalma jinnaf semmejt il-Cinderella jew dawn ta' Esopu. U li żgħażagħ ngħidilhom isma' jiena mhux biżżejjed ngħid illi nemmen il-kelma tal-Alla li l-Bibja l-kelma tal-Alla x'ommi hekk qalt li. Imma inti joqgħod attent illi taqbadx u twarrab il-kelma tal-Bibja u tajt le dik mitajba xejn. Dik hija mitoloġija sempliċement għax trabbejt f'ambjent li kien kollu kemm hu mid-dar u mill-iskola kontra dan il-ktieb. Iflieħ int stess, iċċekkja int stess, aqra int stess, ħalli tkun konvint. Mhux għax qallek xi ħadd ieħor, imma x'int stess fittixt u sibt. Tajli kif ħankunu nafu jekk il-Bibja hix il-kelma tal-Alla. Jiena naħseb illi bħal meta xi ħadd iġib li biċċa ħġieġa f'idejja u jgħidli isma' din ħġieġa ordinarja jew djamant. U x'nagħmel? Noqgħod niffilosofizza? Naqbadha u niflija. Neżaminha, nagħmilha d-dawl. Nara joħorġu dawk il-kuluri sbieħ, forsi inqabbilha ma' djamanti ieħor u nara jekk għandix l-istess kwalitajiet. Jew inkella nara li hija biċċa ħġieġa u bħal ħġieġa oħra li m'għandix dawk dik il-ċarezza u ma tantx nifhem fil-ġawar, imma m'għandix dawn il-kazz sabiħ u x'naf jien. Mela kull ma qegħdin ngħidu jekk irridu nkunu nafu jekk il-Bibja xi kelma tal-Alla, irridu naqbdu l-Bibja nifisha u naqbduha f'idejna u naqrawha u nistudjawha. Hawn ħafna nies li ma jemmnux il-Bibja l-kelma tal-Alla, imma ma qrawx paġna waħda minnha. Mhux ferek, le? U ma nagħmel l-ebda apoloġija li qed nuża l-Bibja biex nuri li l-Bibja l-kelma tal-Alla. Għaliex? Għax il-Bibja għandha dritt tagħti xhieda fuqha nnifisha. Ħalli kieku xi ħadd itellani l-qorti. Sew, u jinnaf akkużat b'xi ħaġa. U jgħidu inti ma tistax titkellem. Le skużi, jiena għandi dritt nitkellem l-ewwel wieħed. U mbagħad sta għalik tara illi dak li qed ngħid hux kredibbli jew le. Mela iva,
niflu l-iskrittura biex naraw l-iskrittura xtejt fuq għan-nifisha, naraw x'għandix dawk il-kwalitajiet li nistennew li jkollha jekk kita bilħaq il-kelma tal-Alla. Issa, meta qegħdin nitkellmu fuq il-Bibja għalkemm aħna għalina hija ktieb wieħed, dan fil-fatt mhix ktieb wieħed xejn. Hija kollezzjoni ta' kotba, fil-verità hija magħmula minn 66 ktieb li naqsmuhom f'żewġ gruppi. Il-Testament il-Qadim qabel ma ġie Kristu, u mbagħad it-Testament il-ġdid minn meta ġie Kristu sa ktieb ta' Rivelazzjoni. Miktuba minn ħafna awturi, mhux wieħed jew tnejn, kien issejjer żball kien hemm 40 awtur madof. Ta' kull ġeneru. Uħud minnhom kienu rajja, oħrajn kienu slaten, oħrajn kienu tobba, oħrajn kienu jaħdmu fid-Dipartiment tat-Taxxa, Mattew. Taħlita sħiħa ta' nies minn kulturi differenti fuq perjodu twil ta' żmien, fuq perjodu ta' 1000 u bejn wieħed ieħor 400 sena. F'postijiet differenti, fi 3 kontinenti differenti, miktuba bi 3 lingwi differenti. Bl-Ebrajk, biċċa żgħira mit-Testament il-Qadim bl-Aramajk li jixbħu l-Ebrajk u bil-Grieg ta' dak iż-żmien, il-Testament il-ġdid. U hija ktieb illi fija ġeneri differenti ta' kitba, għandha aspetti storiċi, profetiċi, poezija, il-Vanġeli, għandek itri li n-nies jikbu li xulxin, l-epistoli, għandek il-Rivelazzjoni li huwa ktieb mimli figuri apokaliptiċi, ġifieri dawn l-istampi li naraw. Ġifieri għandek taħlita ta' ġeneri ta' kitba wkoll. Però il-Bibja hija din hija miktuba fuq kuntest storiku. Mhux xi ħadd poġġa billi qiegħda u qatt jiffilosofizzaw għal ħanikteb ktieb. Meta Mosè kiteb dawk l-affarijiet li kienu qegħdin jiġru fi żmienu. Meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu u tuhom l-10 kmandamenti u għamlu 40 sena fid-deżert. Meta l-ktieb ta' Ġosuè inkiteb minn min inkiteb fi żmienu fl-istorja ta' dak li ġara dak iż-żmien, Slaten, Samwel, is-Salmi kollha għandhom xi kuntest storiku, xi wħud minnhom ma nafux, imma bażikament hemm qegħdin. Il-profeti l-istess min kiteb f'dan iż-żmien, min kiteb f'dan iż-żmien, fis-sitwazzjoni ta' żmienhom. Ovvjament għandek imbagħad il-Vanġeli li nkitbu f'dawk it-3 snin li Ġesu dam fil-Ministeru Pubbliku u għandna litri li nkitbu fil-30-40 sena wara li kiteb Pawlu, Pietru, Ġabu, Ġwanni u Ġuda l-insara, l-ewwel insara. L-ktieb għalkemm miktub minn tant nies differenti u fuq perjodu tant twil għandu unità maqut, xi ħaġa li diffiċli. Immaġinaw jekk naqbad 4 awturi u ngħidilhom isma' iktbu xi ħaġa fuq ir-reliġjon. Tajjeb? U mbagħad wara narawhom flimkien. Taħseb li jkunu jaqblu? Kulħadd, imma l-Bibja miktuba fuq perjodu tant twil ta' snin minn tant nies differenti għandha dik l-unità fiha. Għandha l-iskop li turi il-glorja t'Alla, li turi lilna l-bnedmin minn aħna, is-sitwazzjoni li waqajna fuq fiha bid-dnub, it-tama tas-salvazzjoni. U għandek din it-tred, din il-ħajta fit-Testament il-Qadim, ix-xewqa jew il-ħsieb jew il-profezija li xi darba tiġi Messija biex jeħlisna, li tibda minn Ġenesi kapitlu 3 kif il-bniedem waqa' fid-dub u tibqa' sejra sal-ktieb ta' Malakija. U mbagħad fil-Vanġeli jiġi l-Messija u jagħmel 33 sena fostna 3 snin minnhom jippretka. Il-mewt il-qgħu minn tiegħu imbagħad għandek l-epistoli li jfissru d-dottrina dwar Kristu, għandek l-Atti tal-Apostli li jgħidulna kif il-messaġġ ta' Kristu infirex fl-ewwel snin u l-aħħar ktieb, il-ktieb ta' Rivelazzjoni jagħtina tama li dan Kristu li darba ġie fl-umiljazzjoni qatt jerġa' jiġi fil-glorja. U għandek din l-istorja li tibda mill-Ġenesi tibqa' sejra sar-Rivelazzjoni unità għaqda waħda
f'din l-istorja. Din hija l-Bibja li aħna qegħdin neżaminaw. Kif ħanibdew mela naraw jekk hix il-kelma tal-Alla jew le? L-ewwel ħaġa li rridu ngħidu fuq l-Iskrittura hija din. Hija miktuba minn nies illi raw l-affarijiet li kitbu fuqhom. Din fl-istorja, fil-history, anke tfal jgħalmuhom primary sources u x'vera, u secondary sources. Primary sources huma affarijiet ta' dak iż-żmien li ġrat l-avveniment, jiġifieri jekk qegħdin nitkellmu fuq l-assedju kbir ta' Malta, kitbiet ta' nies li kienu hemmhekk u raw lit-toroq u raw x'għamlu u x'mamlux u kitbu fid-djarji tagħhom u fl-istorja tagħhom dak l-affarijiet li ġraw fi żmienhom. Sors sekondarju huwa ktieb li nkiteb is-sena l-oħra fuq l-assedju l-kbir. Dak m'għandux valur u x'vera daqskemm għandhom is-sorsi primarji, mhux hekk. Għalkemm anke dak il-ktieb modern jaf ikun tajjeb jekk hu għamel xogħlu sew u fittex is-sorsi primarji u ġabarhomna biex jgħidilna fi kliem li aħna nifhmuh dak li ġara dakinhar. Ġifieri fih valur tiegħu. Imma il-Bibja, il-kittieba tagħha jesiġu jagħmlu din il-claim li huma kitbu fuq dak li raw u semgħu. Para eżempju, l-ewwel epistola ta' Ġwanni kiteb 3 epistoli, l-ewwel waħda hija li twal waħda. U jibda b'dan il-kliem. Issemgħu u attenti. Dak li kien mill-bidu, dak li smajna, dak li rajna bajnejna, dak li osservajna, ma mhux sempliċement ra xi ħaġa għaddejja, imma qatt attent, josserva differenti. U li idejna messew. 3 sensi. Smieħ, il-ħars u l-mess. Dwar il-kelma tal-ħajja, tirreferi għal Ġesu. U l-ħajja kienet manifestata. L-ħajja deret fostna. U rajnija u nixħdu għalija. Ġifieri Ġwanni qed jgħid isma', aħna qegħdin sempliċiment ngħidu dak li rajna u smajna u missejna. U jkompli jgħid. U nipproklamawkom il-ħajja eterna li kienet mal-Missier u kienet manifestata lin. Ġifieri Ġwanni kien jippriedka dawn il-veritajiet, kien jgħid lin-nies dawn l-affarijiet li kien raw. Dak li rajna u smajna, tinnotaw qed jirrepeti lilu nnifsu għall-enfasi, qed jagħmel punt. Dak li rajna u smajna nipproklamaw anke lilkom sabiex intom ukoll ikolkom xirka magħna u ta' bilħaq ix-xirka tagħna hi mal-Missier u mibnu Ġesu Kristu. Ġwanni qed jgħid isma' aħna dak li rajna u smajna sibna l-ferħ, sibna slim malla, għandna relazzjoni malla u aħna rridkom irridu li intom tixxirku magħna f'din ir-relazzjoni ta' salvazzjoni ma' Kristu u mal-Missier. U kieku waqaf hemm kien ikollna problema. Għax meta Ġwanni miet, il-vuċi tiegħu kienet tintemm. U l-proklamazzjoni, l-pritki tiegħu, tagħlim tiegħu kien jispiċċa miegħu. Imma mbagħad vers 4 jgħid hekk. U aħna nikdbu dawn il-ħwejjeġ sabiex il-ferħ tagħna jkun komplut. Nikdbu bil-kitba bil-pinna biex jiena u inti llum 2000 sena wara nistgħu bil-kitba ta' Ġwanni nkunu nafu x'għamel Ġesu, x'għallem Ġesu, il-mirakli tiegħu u l-affarijiet kollha illi Ġesu wettaq tul il-ministeru tiegħu. Nfakkarkom x'qal Pietru fil-bidu, mhux l-istess qal illi aħna ma vvintajnihomx dawn l-istejjer, aħna qegħdin ngħidulkom dak l-affarijiet li rajna u smajna b'udnejna. U biex inkomplu Luqa, l-Evanġelista, Luqa ukoll fil-bidunet tal-Vanġelu jagħmel dan il-punt importanti ħafna. Jgħid isma' ġala darba ħafna intrigaw biex jikkompulaw narrattiva dwar l-affarijiet imwettqa fostna qal kien hemm ħafna nies fi żmienu illi poġġew bil-qiegħda biex jiktbu dak li ġara fi żmienhom, ġifieri fi żmien Ġesu. Qal bħalma għaddewhomna dawk li mill-bidu kienu testimoni okulari u ministri tal-kelma, ġifieri, jien ħanajdilkom dak illi dawk li mill-bidu, ġifieri l-apostli,
U Marija, ommu, għax aħna nafu x'ġara f'Bethlehem u dan mit-testimonjanza ta' ommu. Ma dawk li kienu mill-bidu illi raw testimoni okulari iġifieri xut li raw bajnejhom stess. Lilu wkoll delli tajjeb wara l-investigajt kollox bir-reqqa mill-bidu, ġifieri mhux xi ħaġa ta' kif dan qam filgħodu għal ħanikteb xi ħaġa, imma għamel xogħlu tajjeb. Investiga, għamel interviews mal-apostli, għamel interview ma' Marija biex jgħidilha tgħidlu x'ġara u ma ġarax. U wara li ġaba l-informazzjoni mis-sorsi primarji jgħid li niktiblek b'ordni konsekuttiva wis eċċellenti Teofolu li qal isma' jiena smajnihom dan l-affarijiet qegħdin jingħadu, qegħdin jiġu proklamati, imma jiena ġbarthom u għamilthomlok fi ktieb. Teofolu kien raġel li kien jafu, grazzi għalih illum aħna Teofoli li nistgħu nkunu nafu bil-littra jew bil-ktieb ta' Luqa bl-Evanġelu ta' San Luqa illi nkunu nafu x'ġara u ma ġarax b'ordni konsekuttiva. Sabiex tkun taf sewwa iċ-ċertezza tal-ħwejjeġ li dwarhom kont mgħallem. Ġifieri, Luqa qed jgħid nisma' jiena rridkom tkunu ċerti li dawn l-affarijiet li qegħdin nagħlmukom u li qegħdin tisemgħu huma minnhom u fl-erf tal-Ispiritu Santu ġew miktuba biex aħna li qegħdin ngħixu 2000 sena warajhom nistgħu inkunu nafu bħalma kien jaf Teofolu fi żmienu l-affarijiet li ġraw meta Ġesu kien fid-dinja. Mela ejja ngħidu l-ewwel ħaġa dwar il-Bibja. Il-Bibja hija miktuba minn xhieda li raw u semgħu dak li kitbu fuqhom. Tajjeb jiġifieri u kitbu f'ċertu onestà. Meta Mattew pereżempju li kiteb wieħed mill-Vanġeli li kien apostlu, fil-kitba tiegħu inkluda mhux biss l-affarijiet tajba li għamlu l-apostli, imma inkluda dak l-affarijiet illi il-ġlied ta' bejniethom Ġesu għadu kemm qed jgħidulhom fuq il-mewt il-passjoni li ħajgħaddi minnha huma qegħdin jiġġieldu minnu l-aqwa fosthom, kemm hija xi ħaġa umana din, U sal-aħħar ġurnata qabel il-passjoni kienu għadhom jagħtu bejniethom. U Ġesu qallhom ejja ġib fardal ħalli naslilkom saqajkom. Mhux fil-Knisja tiegħi minnu l-ewwel huwa l-aħħar u minnu l-aħħar huwa l-ewwel. Anke pereżempju fit-tmiem tal-Vanġelu fejn jgħid li Ġesu der ilhom u jgħidilna u imuh. Kemm hija sabiħa dik hija l-ikbar testimonjanza tad-divinità ta' Kristu u x'hekk. Għax xi tfisser li temmen li Ġesu Alla? Li inti lil Ġesu tqimu. Ma bagħad iżid dik iż-żewġ kelmiet li qishom iżarżru u xi wħud iddubitaw. Huwa fejn żitta dik hemmhekk. Taf għalfejn żieda? Taf għalfejn? Għax vera. Għax xi wħud minnhom sa dak il-punt kienu għadhom jiddubitaw. L-onestà, kieku l-istorja vvintaw huma dettalji bħal dan ma kienux jagħmluhom. Hemm dik is-sens ta' ġenwinità fiha l-ħaġa li ħanuri kollox bit-tajjeb u bil-ħażin, l-affarijiet kif kienu. Imma mbagħad irridu nħarsu lejn il-Bibja nnifisha kif għadna u meta wieħed jaqra l-Bibja hija ktieb sabiħ. Huwa ktieb li jgħaxqek. Huwa ktieb majestus. Huwa ktieb qawwi illi tibda tinvestiga int u jispiċċa jinvestigak hu u jikxiflek qalbek beraħ. Illum kont qed nisma' jiena ġej mix-xogħol programm fuq il-BBC ta' dan ir-raġel Ġermaniż qed jirrakkonta meta kien l-iskola it-teacher kien qed jgħallimhom il-history tal-Ġermanja Nażista u qed isemmilhom dan ir-raġel krudil li qatel eluf ta' nies fil-kamp tal-konċentrazzjoni li hu kien imexxi.
U dan ir-raġel kellu kull jom bħal tiegħu dan it-tifel. U mar id-dar. U l-lom u missieru għallilhom dan ir-raġel li kull jom bħal tagħna aħna jiġi minna. U għom u missieru għallu iwa, dak il-nannu tiegħek. Il-nannu tiegħu qattil mill-kbar. U dak tifel tħawwat. U tħawwat fit-tfulija u tħawwat fiż-żogħżija tiegħu spiċċa jixrob u sakranat u jagħmel ħajja xallerata. Sakemm darba sab Bibja. U bda jaqra u qal intbaħt li jien ukoll mitneb mhux innannu biss. U jien ukoll għandi bżonn min isalvani. Dar-raġel ikkonverta u sar Kristjan u hemmen fil-Mulej Ġesu Kristu. Il-Bibja għandha dik il-qawwa li taqbad bniedem mitluf u tpoġġih fuq saqajh u tagħtih il-ħajja. U aħna kollha esperjenzajni għall-qawwa tal-Bibja għalmitna, ikkonfrontatna, inkoraġġietna fi żmien l-inkwiet sibna sollif fiha, ittina tama, ittina direzzjoni, il-Bibja għandha dawk il-kwalitajiet li wieħed jistenna jekk hija tassew il-kelma tagħna. Ma nsemmi żewġ aspetti biss. Waħda minnhom hija il-profezija. Għaliex Alla stess fi ktieb ta' Iżajija jagħmel jitkellem kontra l-allat tagħhom tal-pagani. U jgħidilhom intom kapaċi tgħidu x'ġej fil-futur, kapaċi tagħmlu prediction ta' se jiġri. Ovvjament ma jistgħux. Imma jien ngħidilkom il-ħwejjeġ qabel isiru. Biex meta jsiru tkunu tafu li jien tassew Alla. Dik xi ħaġa li Alla biss jagħmilha. Ħares int li qed tismani, tista' tgħid se jiġri ġim oħra? Sena oħra? 10 snin oħra? 700 sena oħra? Le. Imma Alla kapaċi. Waħda mill-affarijiet li qal minn qabel kien Mikeja, profeta Mikeja, kapitlu 5 vers 2. Li għajtek ara. Iżdien Betlehem qed ikellem lill-belt. Raħal insomma, ma kienx belt kbira. Int Betlehem ta' Efrata, l-erja l-post. Għalkemm l-iżgħar fost l-eluf ta' Ġuda, minnek, minn Betlehem ġifieri, joħroġ li wieħed li jkun jaħkem fuq Iżrael. Li nislu u mill-qedem, mill-jiem ta' dejjem. Mela, minn Betlehem għad jiġi mexxej li ħajmexxi u ħajjaħkem fuq il-poplu ta' Iżrael. Imma għalkemm ġej minn Betlehem jgħidilna li n-nisel tiegħu huwa mill-eternità, mill-jiem ta' dejjem. Aħna nafu illi Ġesu huwa bniedem imma wkoll huwa minn dejjem Ġesu huwa Alla. Imma meta taqra din tajt u din kitiba Mikeja kitiba 700 sena qabel ma ġie Kristu, ma ġie Ġesu, ma twieled Ġesu. Kieku kellu jitfaħħa hekk b'ċikka tajt u hija ħa nitfaħħa li qiegħda f'Betlehem. X'ċansis kellu li ġiba tajba? Kemm kien hemm irħula? Għawdex ġo din naqra ta' gżira hemm xi 12 jew 13 raħal. Tista' timmaġina f'Ġuda kollu kemm kien hemm? Mijiet, forsi anke eluf. Jiġifieri kieku ta' faħħal saqajja ħanajda minn Betlehem, iċ-ċansis li ġiba tajba kien ħaw wieħed minn 1000. Fast forward, 700 sena wara. Marija, jiġi l-anġlu, jagħtiha qata, u jgħidilha li tkun il-Messija. Ovvjament, Giuseppe tħawwat, għax dan kien jaf li kienu għadhom ma marrux flimkien, u kellu jidirlu anġlu biex jikkalmaħ naqra, għax trid jiddivorzja dan. Imma għandna problema, guys.
għandna problema. Marja u Giuseppi ma jgħixux Bethlehem. Bethlehem qiegħda fis-sawt ħdejn Ġerusalemm. Dan jgħixu f'Nażaret, fit-Tramuntana, xi 200 kilometru l-bogħod. U anke llum biex tmur 200 kilometru tajtu iva batti karozza wasal. Imma dak iż-żmien biex timxi 200 kilometru. U wara kollox 200 kilometru x'sammur nagħmel Bethlehem. Qiegħda sew. Għandi żaqdaq dinja qed nasal issa l-aħħar ġimgħat. L-ebda xewqa l-ebda ħsieb li din tmur tivvjaġġa ġranet sħaħ biex tmur fil-belt l-oħra. Imma Alla għandu l-modi tiegħu. Għax Alla fil-belt kapitali tal-imperu hemm ras kbira. Awgustu Ċesri. Jaħseb li hu xi ħaġa, infatti kien jaħseb li hu Alla u kien jippretendi li n-nies iqimuh. Beda jara l-mappa u radi l-biċċa hawnhekk xejdula hawnhekk jgħidula l-Palestina. Kemm hemm nies hemm ma nafux eżatt. Ċensiment. Ħanaraw kemm ħantaxxaw. U ħareġ din l-ordni din l-editt mhux biex iwettaq il-profezija ta' Mikea, għar-raġunijiet tiegħu. U jasal l-editt Palestina probabbli xi ġimgħat jew xhur wara dak iż-żmien mhux bil-telefon jew bil-mobile sux. Aħna soldati Rumani biex ngħidulkom illi tridu tmorru tirreġistraw fil-belt nattiva tagħkom. Imma joħasra sinju, min tixtara l-mara tiegħi. Le, ma nistax nagħtik il-dettalji u niktubhom lok fuq parxmina u joħodhom xi ħadd. Id-digriet ta' Ċesri jgħid li intom personalment tridu tmorru Bethlehem. U dik, żaqdaq żdinja kellha tagħmel vjaġġ ta' probabbli ġimgħa din mixi. U l-bqija tal-istorja ta' fuq. Waslilha żmien ħala iż-żmien u weldet fejn? Ġerusalemm. Qegħdin taraw jista' bniedem jivvinta l-affarijiet bil-makkikkarija ta' moħħu u jġibhom hekk jolqot il-lik preċiż. Dik waħda. Morru fuq l-estrem ieħor tal-ħajja ta' Ġesu, il-mewt tiegħu. U tiftakru meta kien Salm ta' David li nkiteb issa 1000 sena qabel. Is-salm li jibda Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Ġesu kwota dal-vers fl-agonija tiegħu biex jitlob lil Alla. Alla tiegħi għalfejn tlaqtni. Huwa vers huwa salm profetiku dwar il-Messija. U vers 16 jgħidlek. Naqra minn vers 15 biex niġu naqra f'kuntest. Saħħti jgħid nixfet bħal xaqufa u x-xedaq jeħel il-sieni u ma x-xedaq jeħel il-sieni fit-trab tal-mewt wasluni. Xi ħadd bilaċ ħafna hawnhekk. Meta ħalqu tant nixef illi x-xedaq tiegħu jeħel ma ħalqu. Għaliex meta bniedem kien ikun imsalla u flagellat u t-telf ta' demm u ta' sirum li ħareġ minn ġismu kien bl-Ingliż ngħidu dehydrated. Kien bilaċ. U qiegħed jgħid minn qabel kif ħajmut Ġesu. Għax il-klieb dawruni ġema nies ħżiena rassewni. Kif kienu jirreferu l-Lut għal-ġentili? U l-ġentili kienu jikkumplementawhom bl-istess, ta' ġifieri, huma jgħidulhom klieb u klieb. Referenza għal-ġentili li kien hemm imdawrin miegħu. Min kienu ġentili mdawrin miegħu? Vers 16. Klieb dawruni, ġema ta' nies ħżiena rassewni, nifduli idejja u riġlejja. Għadmi kollu nista' noddu, iħarsu lejja għajnejhom fuqi.
jaqsmu ħwejġhom bejniethom u jaqtaw ix-xorti fuq il-biesi. Hemm ħafna affarijiet nistgħu ngħidu, ma nsemmu waħda biss. X'għamlulu f'idejh? Taqbuli idejja u riġlejja. Nifduli idejja u riġlejja. Tgħidli x'fiha speċjali din. Ir-Rumani dan iż-żmien kienu għadhom laqqas jeżistu. Il-mod tal-pjena kapitali tar-Rumani kienet il-kruċifizzjoni, le? Kienu għadhom huma ma jeżistu. Ir-Rumani selfuha minant jew talmuha u perfezzjonawha minant il-Feniċi. Ftit qabel, ġifieri. Il-punt huwa dan. Illi meta nkiteb is-Salm, il-mod ta' tħaġġir, il-mod kif il-Lut kienu joqtlu lil xi ħadd li ħaqqu l-pina kapitali kienet it-tħaġġir. It-tħaġġir. Mhux it-tislib, it-taqqab l-idejn u r-riġlejn. U infatti, meta mmorru fit-Testament il-ġdid, kemm il-darba lil Ġesu rridu jaqbduh u jħaġġruh. Qabel ma attwalment imbagħad arrestaw hu. Kemm il-darba? 8 darbiet. U kull darba Ġesu jaħrab minn fosthom. Nsemmi wieħed biss minħabba l-ħin. Ġwanni kapitlu 10. Ġwanni kapitlu 10. U fit-tmiem tal-kapitlu jgħidlek, jekk ma nagħmilx l-emejjel ta' missieri, temnunix. Imma jekk nagħmilhom, anke jekk ma temnunix, emnu l-emejjel sabiex tkunu tafu u tifmu illi missieri fija u jien fil-missier. Għalhekk reġgħu ppruvaw jaqbduh u sgiċċa minn idhom. Kristu kien qiegħed jagħmel klejm li huwa Alla. U ma rridu joqtluh. Post ieħor, Ġwanni kapitlu 8. F'dak id-diskursata li kellu argument li kellu mal-Lut, jispiċċa hekk. Għalhekk il-Lut qalulu għadek m'għandekx 50 sena u rajt lil Abraham. Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom qabel ma twieled Abraham jien hu. Kieku Ġesu kien jeżisti qabel Abraham, il-mod korrett grammatikali li tgħidu huwa qabel Abraham jien kont. Ma Ġesu qal qabel Abraham jien hu. U meta kont qiegħed niddiskuti tal-affarijiet mal-istudenti tiegħi tas-Sunday School, qabżet waħda minnhom, qalt li hekk ukoll qal Alla lil Mosè meta derlu fil-burning bush. Meta saqsi x'ismu qallu jien hu. Dak hu l-isem tal-Alla. U l-istudenti tagħna li jafu t-Testament il-Qadim fehmu l-implikazzjoni u daqshekk ieħor fehmu il-Lut ta' żmienu. Kif naf? Għalhekk ġabru l-ħaġar sabiex jixtħulu. Imma Ġesu inħeba u ħareġ mit-tempju. 8 darbiet pruvaw attentati ta' qtil. It-8 li huma fallew. Għaliex li kieku qatluh il-Lut kif kienu joqtluh? Imħaġġar. U kieku kien imħaġġar, il-profezija ma kienitx isseħħ. Issa dak kien ifisser jew il-profezija tajba u Ġesu huwa fals. Jew Ġesu veru l-Bibja qiegħda tiġi mkisra, qiegħda tiġi mhix taħdem, mhix taqbel. Mbagħad l-istorja tkompli. Li sa fl-aħħar arrestawh u ġabuh lew qudiem is-Senedriju u mbagħad ħaduh għand Pilatu. Strettament il-Lut ma kellhomx is-seta li jaqbdu l xi ħadd u jagħtuh il-pina kapitali. Huma rridu li l-affarijiet isiru b'mod legali u b'mod tajjeb għax huma ħin istajbin. U ġabuh quddiem Pilatu. U Pilatu prova u reġa' prova kemm il-darba jeħlis. U għax dan induna li dan ma kellu xejn li ħaqqu l-mewt. U prova u jargumenta magħhom
U f'ħin minnhom Pilatu jgħidilhom kapitlu 19, vers 6, jgħidilhom hekk ara. Jgħidilhom għalhekk meta s-saċerdoti ewlenin u s-servi rawh qajtu billi qalu salbu. Pilatu qalilhom ħuduh intom infuskom u salbuh. Għax jien ma nsib ebda tiegħi fih. Fi kliem ieħor, Pilatu bħala l-gvernatur kien qed jagħti l-awtorità lilhom illi jagħtuh il-pena kapitali huma. Huma ma kienux isalbuh kieku, huma kienu joqtluh. Imma l-lut ipprotestaw qalu le, inti trid toqtlu, inti trid tagħtih il-pena kapitali. U Pilatu sa fl-aħħar kellu jċedi. U vers 14. Issa kien jum it-ħejja madwar is-sitzija u qal lil-lut araw is-sultan tagħkom. Is-sultan tagħkom. Għalhekk għajtu neħħi salbu. Pilatu qalilhom se nsallab lis-sultan tagħkom. Is-saċerdoti ewlenin wieġbu m'għandniex sultan ħlief lil ċesri. X'ipokrezija. Dawn kienu joboduh lil ċesri. Għax kien qiegħed jaħkem fuq pajjiżhom, ma qed jgħidulhom le aħna. Il-bniedem reliġjuż kemm kapaċi jkun ipokrita u ġbieħor. Għalhekk imbagħad telqulhom sabiex ikun imsallab. U dak li qal il-profeta 1000 sena qabel isseħħ perfettament. Ħanerġa' nsaqsikom. Jistgħu l-bnedmin bil-makkarjetà magħhom iġibu l-affarijiet b'dan il-mod li jiġu hekk bitsilla ma' xulxin. Fil-kruċifizzjoni ta' Kristu fl-aħħar Ġwanni jgħid hekk ara. Nixtieq naqraħilkom ma' kif ġew għal Ġesu għax kien is-sibt, kien lejlet is-sibt u rridu jeħilsu biex ma jħalluhomx imdendlin li tlieta. L-oħrajn qabdu u kisrulhom saqajhom lek jisi biex bil-pis tagħhom imbagħad jifgaw. Imma kif raw Ġesu, ġew għand Ġesu meta raw li kien diġà miet ma kisrulux riġlejh. Iżda wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. U dak li ra xed. U t-testamenanza tiegħu hi vera. Qed jgħid l-awtur tal-ktieb. Minnu l-awtur tal-ktieb? Ġwanni. Għal dak li għadna fil-bidu li dawn l-avvenimenti mhumiex inventati, imma huma sempliċiment ix-xhieda ta' nies li rawhom b'għajnejhom stess. Dak li ra xed u t-testamenanza tiegħu veru u jaf illi qiegħed jgħid il-verità sabiex intom ukoll temnu. Għax dawn il-ħwejjeġ ġraw sabiex l-iskrittura tkun imwettqa. Għadma waħda minn tiegħu missa tkun miksura. Kieku ġew kisrulu saqa kif kisrulu tal-oħrajn kienet tmur kontra l-profetija. Il-profetija hija vera. Allura ma setax ma ssirx. U jerġa' skrittura oħra li tajt għad iħarsu lejn min liftu. Id-daqqa tal-lanza li taħ is-soldat f'ġenbu. Ma nistax ma mmux fit-tmiem tal-Vanġelu u nikkonkludi tal-li qed ngħid għax. Ġesu der lill-apostli wara li qam il-mewt u l-ewwel darba li der ilhom wieħed minnhom Tumas ma kienx hemm. Tumas imsejjaħ Didimu wieħed mit-tnax ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk qalu lid-dixxipli l-oħrajn, rajna l-sid. Imma qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u nqiegħed sebej fil-post tal-imsiemer u nqiegħed idi f'ġenbu b'ebda mod u se nemmen. Tumas kien messu hemmhekk. Għax Ġesu kien qalilhom li ħajmut jerġa' jqum. U kien jaf li l-10 ħbib tiegħu l-apostli l-oħra ma kienux nies li jivvintaw l-istejjer.
u li ma kellhom ma kienu fl-ebda burdata biex jagħmlu ċ-ċajt. U jekk 10 min nies qegħdin jgħidulek li ġara xi ħaġa u rajna l-sit, għandek temminhom. Imma għandna nirringrazzjaw l-Alla l Tumas illi ma kienx mazzum, ma kienx jaqbad u jemmen. Kien messu jemmen, imma kien dak it-tip leħta jekk jien ma nkunx jien li naraw immiss bidejja ma nemminx. U wara 8 ijiem, id-disċipli tiegħu kienu reġgħu ġewwa u Tumas magħhom. Minkejja l-bibien kienu magħluqin Ġesu ġie u waqaf fosthom u qal: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: ġib sebek lawn u wara jdejja u ġib idek u qiegħda f'ġenbi u tkunx mingħajr fidi iżdemmen. Imbagħad Tumas jagħmel dik l-istqarrija tremenda dwar id-divinità ta' Ġesu Kristu. Imbagħad Tumas emmen. Tumas wieġeb u qallu: Sit tiegħi u Alla tiegħi. U dik hija wkoll it-testimonjanza tagħna. Ġesu qallu: għax rajtni jemmint. Imberkin dawk li ma rawx u frattant emmnu. Taf min huma dawk? Intom. Jiena magħkom. Tajli maħna qegħdin hekk nemmnu hekk fil-vojt. M'hemmx bażi fuq xiex nemmnu. Tumas emmen għax aħna fuq li ma bażi nemmnu. Għalhekk Ġesu għamel ukoll ħafna sinjali mirikolużi oħrajn fil-preżenza tad-disċipli tiegħu li mhumiex miktubin f'dan il-ktieb. Ġwanni għażel 7 mill-mijiet probabbli eluf ta' mirakli li Ġesu għamel, għażel 7 biss. U kkonċentra fuqhom. Imma dawn huma miktubin sabiex temnu illi Ġesu l-Kristu bin Alla u billi temnu ikolkom il-ħajja f'ismu. Smajtu għal-kelma miktubin? Aħna rajnihom daw ħwejjeġ, emminnihom, bidlunna ħajjitna u aħna issa qegħdin nwasluhom lill-ġenerazzjoni ta' warajna, anke sal-ġenerazzjoni tal-lum. Aħna nemmnu fuq ix-xhieda ta' nies li kienu preżenti, li raw bajnejhom, semgħu b'widnejhom, u dak li raw il-mirakli ta' Ġesu li jixdu fuq id-divinità tiegħu wasluhomna bil-kidba tagħhom. U meta aħna qegħdin naqraw il-kidba tal-Iskrittura tal-Apostli, isna qegħdin hemmhekk naraw dak l-affarijiet li ġraw u seħħew. Min is-sellesti u ma rridx naġġel li fadalli, se nieqaf hawn. Però nispera illi għandna mqartoma ta' fejn u bliema mod aħna naslu għal konvinzjoni tagħna li l-Iskrittura mqazza hija tassew il-kelma tal-Alla. Hija l-kidba ta' nies li raw u semgħu, nies li huma kredibbli anke mill-mod kif jikdbu u li kidbu dwar affarijiet straordinarji u mirakolużi. Mod partikolari, Ġesu il-ħajja tiegħu, il-kliem tiegħu li qal li ġej mis-sema u li l-kliem tiegħu huwa l-kliem ta' Alla. Għalhekk meta qegħdin naqraw l-Iskrittura l-aħwa, din hija l-konvinzjoni sħiħa tagħna illi l-Bibja hi tassew il-kelma ta' Alla.